Is-salib huwa il-pulptu tal-Alla. Permezz tas-salib Alla jwassal il-messaġġ tiegħu lill-bnedmin. U fis-salib Alla ma jitkellimx minn taħt l-ilsien. Ma fis-salib il-messaġġ tiegħu Alla jwasslu bleħen għoli. Jgħajjad fis-salib. Jgħidilna ħafna affarijiet. Pereżempju fis-salib jgħidilna li l-ewwel nett id-dnub hu xi ħaġa gravi. Huwa rejat serju ħafna. Id-dnub għandu konsegwenzi fatali fil-ħajja tal-bniedem. Għaliex nafu l-ħlas tad-dnub u l-mewt u l-bniedem li jidneb ċertament imut. Permezz tas-salib Alla jgħidilna wkoll li hu mhux se jinsa d-dnub, mhux ħajħares in-naħa l-oħra u jqisu daqs li kieku mhux xejn, imma se jkastigah ġustament. U l-kastig li ħajati Alla għad-dnub, kwalinkwa dnub u għal-mewt. Mhux biss imma permezz tas-salib Alla wkoll joffri lill-midneb soluzzjoni. Itih kif ngħidu way out. Lill-midneb Alla jgħidlu int ħati. Però jistħoqlok il-mewt imma ara miet xi ħadd ieħor minflokok. Jgħidlu int ħaqqek il-kundanna. Imma ara ħadd ieħor ħa dik il-kundanna minflokok. U dan il-messaġġ Alla l-intenzjoni tal-Alla hi biex iwassal lill-midneb għall-indiema u l-fidi f'Sidna Ġesu Kristu. Permezz tas-salib Alla tana prova. U prova tremenda tal-imħabba u l-grazzja tiegħu għalina. Għaliex imħabba aktar minn din, ħadd m'għandu li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Jingħad u ħafna bistaġib illi darba minnhom l-Imperatur Ruman Trajanu ċarrad biċċa mill-mantar prezzjuż tiegħu u biha dewwa suldat ferud. U impressjonanti qalu dawk illi raw dan l-att u jien ngħidilkom kemm aktar huwa impressjonanti meta aħna niftakru kif Sidna Ġesu Kristu mhux ċarrad biċċa mill-mantar tiegħu imma ċarrad ġismu imma ta' demmu għal mitinbin indeni bħalma konna aħna. Għalhekk l-aħwa l-ikla tal-mulej hija l-festa iċ-ċelebrazzjoni tas-salib. L-ikla tal-mulej hija l-festa tal-imħabba u ħnina tal-Alla, tat-tjieba tal-Alla kif smajna. Hija l-festa tal-grazzja tal-Alla. Għalhekk jien nersqu u nipparteċipaw lejn din l-ikla ferħanin. Ferħanin grati lejn Alla. Ejjew ukoll nitolbu lill-Alla biex isservi din l-ikla wkoll biex aħna nitqanqlu u nitħeġġu ħan nirreċiprokaw l-imħabba tiegħu. Jiġifieri ħalli nħobbuh lura. Alright? F'daw il-ġranet li ġejjin fil-bidu ta' dil-ġimgħa jew kif qed niftakru kemm għalwa tajjeb, kemm ħabna jew nitqanqlu ħalli aħna noħorġu minn hawn deċiżi u konvinti li rridu nħobbuh lura, mhux bil-paroli, imma blatti bid-deċiżjonijiet tagħna u koll nħobbu lil dawk kollha li nintaqgħu magħhom.